Qabel elezzjoni ġenerali il-Prim Ministru Lawrence Gonzi wiegħed li bil-proġett ta' Smart City huma diġà garantiti 5,600 impjieg. 6,000 impjieg diġà ġewwa, għandna 5,600 tal-Smart City li għad iridu jiġu, 500 tal-Lufthansa li għad iridu jiġu, is-6,000 diġà qegħdin hemm. Illum hemm biss kumpaniji żgħar li qegħdin iħadmu waħdiet. Waqt programm fuq il-PBS il-Ministru Austin Gatt ikkonferma li żmien meta ser jinħolqu l-impjiegi kellu jitbiddel minn dak imwiegħed qabel elezzjoni. Ħajġu minn Smart City, però b'timing differenti xi-timing biddel minn dak iż-żmien. Austin Gatt qal li d-dewmien ġara għaliex il-Gvern ma żammx mal-obbligu tiegħu illi ineħħi l-impjant ta' drenaġġ. Fi kliem il-Ministru it-tort ma kienx tal-Gvern imma tal-MEPA. X'tagħmel jekk m'għandekx permess mill-MEPA ma tistax taġixxi, jekk taġixxi jagħmlulek stop notice u jwaqqafulek kollox. X'tagħmel biex toħroġ il-permess? Għaliex il-Gvern ma żammx l-obbligu tiegħu ma' Smart City, issa l-kumpanija minn Dubai mhijiex marbuta b'obbligu li toħloq impjiegi. Issa m'hemm ebda obbligu ta' qas impjieg wieħed. Il-kelliem ewlieni Laburista Michael Farrugia fakkar kif il-proġett kellu jimxi fuq bażi fast track. Saqsa min se jerfa' responsabilità politika ta' dan in-nuqqas. Minu politikament responsabbli ta' dan kollu. U nistenna li l-Ministru jgħid minu politikament responsabbli. Jew Tonio Fejnek, jew il-Prim Ministru ċaħat responsabbli. Austin Gatt baqa' jinsisti li mhux tort tal-Gvern imma tal-MEPA filwaqt li rrepeta li l-Partit Nazzjonalista ser jagħmel 20 sena oħra fil-Gvern. Il-Gvern ma jistax bil-liġi jordna l-MEPA tiddeċidi jew taġġel mod jew ieħor. Nispera li mhux qed tgħidu li jekk intkom xi darba 20 sena oħra ta' tkunu fil-Gvern ħadd iddeċidu intkom il-permess. Mistoqsix ser jitlef pajjiżna jekk Smart City fil-fatt ma jimmaterjalizzax ruħu, Austin Gatt wieġeb illi xejn. Nistgħu nitilfu jekk dal-proġett ma jirnexxix. Assolutament xejn, il-Gvern ma ħareġ solt. Austin Gatt qal li l-iktar Malta tieħu l-art lura mingħand Smart City.